Biex ma jgħidx il-ħsieb personali tiegħu dwar it-terapija fuq konverżjoni ta' persuni gay, il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' sab kull skuża. Din id-darba saħansitra ddikjara li m'hawnx eċitament biex tkun magħrufa l-pożizzjoni tiegħu, anke jekk minnu mistennija dikjarazzjonijiet ċari bħala kap tal-Oppożizzjoni. X'inhi dil-wejt kollha għax ilha ġifieri jumejn? Għalhekk, m'għandix qed nara eċitament kbir jiena fost in-nies biex ikunu jafu x'inhi. Mela, il-kwistjoni tal-conversion therapy jiena poġġejta kif qamet fil-weekend bħala item fuq l-aġenda tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista illi ser jiltaqa' għada. Il-kap tal-Oppożizzjoni insista li l-liġi għadha ma kienitx ippubblikata anke jekk il-Gvern ħariġha l-konsultazzjoni nhar il-15 ta' Diċembru li għadda. Imma il-liġi fuq il-conversion therapy għadha lanqas biss ħarġet bħala bill. U għalhekk ma kellniex pożizzjoni aħna, mela jiena jkolli pożizzjoni fuq liġi li lanqas biss permettili Tim. Mela jien ikolli pożizzjoni fuq bill illi lanqas biss ħarġet. Quddiem din il-pożizzjoni l-ġurnalisti ġibdulu l-attenzjoni li huma raw kopja tagħha x'kienet għall-konsultazzjoni għalhekk insistow għall-pożizzjoni tiegħu. Urtat iktar minn qabel, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li jekk jgħid x'jaħseb ma tkunx diskussjoni serja. Il-pożizzjoni tiegħi ser tkun tafa wara li l-affarijiet nagħmilhom kif imiss. Ma permettili Tim, permettili. Jekk jiena nagħtik l-opinjoni tiegħi, xi skop ikun hemm li mmur fil-grupp parlamentari biex niddiskuti? Taħseb li dik diskussjoni serja? Taħseb li dik diskussjoni serja? U fil-waqt li dwar din il-liġi meqjusa bħala importanti fil-qasam ta' drittijiet ċivili, Busuttil baqa' mingħajr pożizzjoni. Kellu fema x'jesprimi dwar ir-raħħal Gianni Attard li l-każ tiegħu kien deċiż mill-qorti u issa mar quddiem qorti kostituzzjonali. Aħna jekk irid jiltaqa' magħna naturalment intuħ laqa.